F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Il-ħat li fil-coach tagħna Sur Matteus Grasso kif inti? Tajjeb ħafna, ta? Tajjeb, qed Fakkartuni f'xi ħaġa, jiena kont għad nifraħ bil-karozza fil-bidu. Tajjeb, issa kienet hija 15-il sena. U għal-bidu kull daqqa żgħira bajda hekk, peress il-karozza kienet sewda. Kont naqbad nagħmel polish u nagħmlu dik it-tikka hekk. Ma jidher jekk Biżmien, tant saret pasta żgħata dejjem iżdied magħha li kont nistka noħroġ bil-karozza. Ġek. Ovvja. Rajt il-bumper imbagħad. Ovvja. Tajtu lira l il-dita. Mela, kif aħna l Tajjeb ħafna, tajjeb ħafna. Llum xtaqt nitkellem naqra sanna, dan ikun żmien qisu li ħafna nies jibdew jaraw it-temp jibda jisbieħ. Taqta dal-jumejn li kellna insomma kien naqamal temp naqa' mhux ħażin. Hux vera. Imma speċjalment jaqleb Marzu jibdew jaraw x'se jagħmlu biex issa li kun ġej ir-rebija u s-sajf nibdew nixxejpjaw xi naqra. U l-ewwel ħsieb ikun mela ħanamel dieta. Bin-nail polish. Bin-nail polish tikteb xi ħaġa. Bin-nail polish tal-abdominal. Prosit, idea tajba. Allura l-ewwel ħaġa li teħel ma' rashom hija l-ikel. Jgħidu mela jiena naqbad u nagħmel pereżempju dieta jsejħula. Crash diet. Crash diet. Jew insibuha fuq xi magazine, jew mill-internet. L-internet. Issa tajba tkun hawn dan, illi malli aħna ngħidu isma' irrid nagħmel dieta, anka qisek kif qed tgħid darilek innifsek, diġà qed tippreparak biex tfalli, f'liema sens. Mela ħafna nies flok ma jgħidu isma' jiena ħanamel xi ħaġa biex inġib ġisem, ħanejduha kif inhi, pereżempju, jgħidu ħanamel xi ħaġa biex innaqqas. Issa moħħna kif irreaġixxi, kwalunkwe ħaġa li jrid inaqqas jew jitlef jew ma jibqax jagħmel ma tattirax. Mela pereżempju, biex inġib eżempju li m'għandux x'jaqsam xejn ma biex tifhmuni. Jekk li tfal ngħidulhom ilab inqas u studja aktar, dak diġà qisu mill-ewwel ħajdlek ħoj mhux bitniex il-biċċa tax-xogħol. Però jekk tgħidlu isma' aqra dak il-ktieb ħallit ilħaq. X'jixtieq jilħaq avukat pereżempju. Li ma taħsbu minn dawk it-tnejn taħdem l-iktar minkejja li qed jagħmel l-istess ħaġa eżatt. Avukat taqlik tal-flus. Immaġina jien. Allura, u aħna moħħna ġifieri mhux differenti minn ta' tfal. Jekk aħna qogħdu ngħidu isma' ħa nagħmel xi ħaġa biex nitlef jew biex inneħħi jew biex ma nagħmilx, dak normalment mhux ħaddum għat-tul ta' żmien. Għax issa minn nifisha issa Diġà negattiva, diġà ta' dwejja. ġifieri qed tgħid lan irid ikun wieħed ta' kwista xi ħaġa. sabiħ. Li tgħid pereżempju ħanilbes il-bikini. Xi ħaġa hekk, xi ħaġa li Sadek ma trattajlek. ma nimmaġinax. Ma nimmaġinax. Kollox irid ikun fil-ħajja trid tilbishom. Issa, jekk aħna mbagħad ngħidu alright, mela għamilna pjanta ikel ħadna parir professjonali, nutritionist, dietitian, eċetera, eċetera. Fine. Issa però jekk ħaneħlu ma' punt wieħed, dak inkunu qisna għaddejjem xi tricycle san. Fuq rota waħda. Issa di tricycle b'rota waħda, ara xi ħsejjes ħad tagħmel minn wara. Naħseb ma timxiex. Ma timxiex daqshekk tajba mhux hekk. Għax iż-żewġ pilastri l-oħra huma il-weight training, mela aħna nużaw ċertu weights illi jista' jkun anke ġisimna stess, jiġifieri mhux bil-fors nerfaw il-weights li immaġinawna xi bodybuilder, imma anke nagħmlu exercises li fih qed nerfaw ġisimna stess. Tipo l-push-ups, tipo l-pull-ups, planks u affarijiet hemm ħafna, prosit. Il-pilastru ieħor huma exercises tal-qalb. Illi daw qed jippumpjawlek il-qalb b'tali mod li inti prova titkellem ma' Daniel pereżempju waqt is-session u tgħidlu ħankellmek wara x'mhux jirnexxieli. Allura Jibda jduq li l-arloġ li over 135. Għaxu jekk għafuru jisplodi. Sa 135 jgħidli. Jgħidli champion hemmhekk. Bil-kuruna. Issa, daw l-aħħar tnejn li semmejna żewġ pilastri m'hemmx għalfejn isiru separatament. Mela hawn din l-impressjoni ħed taf x'nagħmel nofsija treadmill. U bat nagħmel sija weights pereżempju biex inġib forma, tajjeb. Fil-verità sabu li jekk nagħmluhom it-tnejn flimkien, jiġifieri jekk it-training ikun pjanat b'tali mod, illi intu waqt li qed tagħmel il-weights qed tħaddem ukoll qalbek, dak sabu li apparti ħadd ifranka l-ħin, għax il-livell bħala toqol jekk nista' ngħidu hekk qal, ħaġib iktar riżultati milli kieku tagħmel sija għal mod tal-kelma, però għaddej iktar bil-mod. U naħseb hija kruċjali wkoll li tiddejja. Dejja, meta jkun hemm tul ta' ħin ma ġessija u nofs il-ġim, jiena personali kikun iġġenni. Dik possibilità waħda Daniel. L-iktar nisimgħu jkunu illi n-nisa speċjalment li qed jisimgħuna jkollhom it-tfal, jkollhom ix-xogħol, li jkollhom ħafna ħarba il-kelma. Ħarba l-kelma. Mela inti jew ħatara bħala skariċ
illi għandi sija u nofs training, jew sija training u mbagħad traffic u mbagħad hekk u nħasel, allura forsi ġebdet realistikament sa u nofs. Ok? Għax kelma tajtu koll imma u tkun il-ġim. Allura, bad, ħafna nies jispiċċaw jgħidu mela isma' ħilla dik qed toħodli sa u nofs, nagħmilha darbtej fil-ġimgħa biss. Min-naħa l-oħra sabu illi meta dik tkun iqsar, dinatura ħansibu iktar ċans għaliha. U allura l-equals, il-bottom line huwa, illi jiena ħjar nagħmel nofsija sura ta' nies bis-saħħa 4 darbiet, forsi ta' inqas tlieta fil-ġimgħa, milli darbtej sa u nofs. Mhux biss tar-riżultati li ġib ġismi, imma anke għall-moħħ. U jista' jkun li meta tkun iqsar tagħmel iktar l-almu tiegħek biex tagħmel laqwa. Għax tgħid nofsija tgħaddili malaj, mela jew naħlija jew nuża. Jiġifieri dik xi ħaġa dak punt tajjeb ħafna. Ġieli noqgħod ngħid tisma' laqja ta' issa nisforza, tagħmel darba ngħid. Dik il-forza u inti qisek meta ħadd isforza iktar, wara ħadħossok aħjar. Jiġifieri xi ħaġa oħra xtaqt insemmi llum hija di tippruvawx tkunu komdi waqt it-training. Għax hekk inti komdu dik tgħidu jorajt ħafifa, għajtaw xi ħaġa ħażina. Għajt jew it-trainer qed tkun ġeneruża wisq, jew inkella l-weights li qed nuża jiena maħfif wisq. Għax dik in-nofsija trid bati b'tali mod li ma tkunx komdu biex tara riżultati. Kif hi? Għadni għab ma għattajn. Le, kollox ħafifa. L-Ostrija ħafifa. Staqt nistaqsik xi ħaġa, case in point. Sfortunatament, bħalissa jkun hemm ħafna nies bil-mart u x'naf jiena. Issa, għalkemm kont tixtieq tmur is-sessions u daw l-affarijiet, kun marik, ma tantx hemm x'tagħmel sewwa. U mhux fer laqas fuq in-nies ta' madwar. Eżatt, marradhom. Hemm xi affarijiet li wieħed jista' jagħmel id-dar, forsi xi eżerċizzji, xi tip ta' xi ħaġa on the same line. Tkun ma tiflax. Tajjeb li tmur tagħmel session. Dik oħra. Tajjeb wisq. Mela ara. Tajjeb. Jekk inti għandek problema, mela jekk inti hemm marda, il-ġisem ikka tgħaddih minn kedda oħra. U jisu ħajt fixkel, ħajt isma li jena li ma ħansewwi l-ewwel. Li mill-iktar importanti. Qed ngħidu marda, qed ngħidu xi tip tarih jew. Definitely. Allura inti ġismek qisu jkollu jqasam fit-tnej. Isma' jiena ħaniprova nsewwi naqra dik il-kedda li tani għall-muscles, ma nipprova nsewwi l-muscles, u ħaniprova wkoll nsewwi d-rieħ u jinqasam fit-tnej. Allura jdu ma jgħaddilek fit-tnej li huma. Da jkun hemm min jibqa' beqgħet tara. Affarijiet li jiġru. Ma kontx naf Dik importanti. Allura stajtni naqra ħjar, il-kadejza fil-għaxija ma. Għax dik. Għallik, għallik. Mela, vera tajjeb. Salada ma Għax jiddependi xi jkollok. Eba f'dinek jgħidulu ġifieri tkun xi ħaġa ta' pereżempju just running nose. ċaġa li mhux ġejja mis-sider, pereżempju mhux xi sola, xi katarru, tajjeb. Minn ebba f'dinek il-fuq tista' tagħmel training forsi tieħu daqsxejn iktar bil-lajma, jekk nista' ngħidu hekk. Imma ħallik it-training. Jekk iħallek it-training. Imma taħt tajjeb importanti illi jekk se nagħmlu tagħmel xi mixja. Kważi kważi il-mixi sabu aħjar milli toqgħod mistrieħ biss. Ġifieri li inti ħrixt u ġast ħatta relax illi jekk ċempillek Daniel sajt wiġbu fuq il-mobile, dik ħatejn ħafna. Mela dik importanti ħafna wkoll. Allura nevitaw it-training jekk hija xi ħaġa għandek. Jekk it-temperatura tkun b'xi 7 u birriħ ġej għal buċ għall-faċċa ta' toqgħod naqra tent ukoll. Naqra. Bħalissa dik ukoll, Jiddependi. Xtaqt nerġa' mmur naqra ta' qabel għal punt illi jekk aħna rridu nitrasformaw, jekk irridu nġibu dak il-ġisem. Jekk dawk in-nisa jixtiequ jilbsu pereżempju size 8 flok dak is-size 12 dan is-size pereżempju, aħna rridu naraw għalfejn qed nagħmlu għadi għax tajjeb li nfehmuha wkoll. Mela, jekk aħna ħanamlu pjanta ikel biss, dak għandu limit sa fejn jista' jwaslek, għax inti issa qed tajt isma' jiena ħanaqta' ċertu imbarazz, ħalli ma nibqax inżid. Fajn. Issa l-ikel l-aktar ħajatik huwa ħelt, jiġifieri l-aktar ħajatik huwa li tħossok tajjeb, illi inti tiffunzjona aħjar, eċetera, eċetera. Però ħajqaf hemmhekk. Inti iktar ma ddum tagħmel pjanta ikel li huwa l-istess mingħajr ma jkun hemm exercise, iktar hemm lok illi teħel meta tajt isma' jiena nżilt sattali pereżempju weight jew sattali size u nagħmel x'nagħmel avolja qed nikol l-istess, waħilt. It-training ħajjejna biex hemmhekk qatt ma nibqgħu. Fil-ma sens, illi meta inti qed tagħmel ċertu weights, pereżempju, tħaddem ġismek kollu, dejjem qed tifforma u dejjem ġismek qed ittieħ challenge battikatek nistgħu ngħidu hekk itqal. U da bħal kollox anke fl-iskola, wara year 1 tilgħu year 2, year 3, year 4, year 5. Jekk tibqa' dejjem year 1, tal-year 1 ħadd titgħallem. Meta bil-weights bit-training qed tibqa' tintensifika, mhux nżidu l-ħin, d'importanti. Flok ma nżidu l-ħin, inżidu l-intensità,
inti ħadibqa' tipprogressa. U bejja meta ngħidu intensità, eżempju żid il-weight, Pereżempju. jew tagħmel iktar l-almutija. Tajjeb, mela pereżempju kien hemm Normali tagħmel 10 push ups, tipprova tagħmel 30. Eżatt, pereżempju kien xi trainer żgħira den jilprova nirreferu għal ħadd tajjeb illi għall-bidu tgħidlek isma' għamel 30 sekonda f'dik il-pożizzjoni bil-plank. Biżmien tgħidlek 40 sekonda, tajjeb, xorta hija nofsija. U importanti għalek nifsek li tkun taf, eżempju, li inti taf tagħmel 30 push-up u biex imbagħad iktar iżid. Ġismek ħajurik ta' ġifieri meta inti ħad tipprova tibqa' dej qisu ċertu funzjonijiet. Jaqgħu, all right? U dak kif jgħidu nżiduha. Imma xi kultant jidħol il-moħħ ukoll. Il-biża jista' jkun. Għajjejt, jaqaf, wasalt, għamiltom, ejja, Dik normalment għax ma nkunux motivati kif suppost. U kif tkellimna xej fil-ġimgħat li għaddew, Daniel. Irdu nkunu motivati b'żewġ affarijiet. Number one, nirrealizzaw, nikdbu fuq biċċa karta x'inhu jdejjaqna. Mela jiena ddejjaqt li pereżempju qed nilbes size 14, illi ġej is-sajf ma nistax nilbes qasir għax nistħi, illi jkun hemm qed jikkummenta li qed nitqawwa, illi għal mod tal-kelma immur anke nixtri u mhux qed insib x'nilbes, niltaqgħu magħhom dawk. U jekk ikunu miktubin, ħafna aħjar milli ġas taħsibhom. Għax ħsieb jiġu jmur bil-kitba tibqa' xi ħaġa fissa. Dik hija motivazzjoni mod. Il-motivazzjoni l-oħra hija ta' fejn irrid nasal. Mela pereżempju niftakar ċar Kristall Sander jgħidli jiena m'iniex kuntent illi pereżempju nirtira minn xogħli daqs ftit ta' snin oħrajn qed nibqa' inservi lil poplu għandha ħaqhom it-tul ta' żmien. Jiena rrid illi għandi show u rrid niddendel ma' x'imkien, inkun nista' niddendel mhux qisni l-istaġnat hemm imwaħħal, jiena rrid li ma jkollniex żaq illi meta jiltaqgħu miegħi jqogħdu jollu wieli. Dik hija. U kulħadd ikollu raġunijiet tiegħu. Kulħadd ikollu Nista' nbiddel, tiegħu. eh? Għalhekk. Għaliex. Ara, telidlu, ma xorta. Il-qabda Għalek. L-għalek tidru l-ek għal-bicċek. Ajwa, kemm Jew iktar gravi, għaw. Xieġralek, Marelli? Tajba, dik Marelli kif irqaqt, U naħseb dil-pajis klassik iktar, u bejn in-nisa li nutawa ħafna iktar. Isma' jitma' ġrek xej u kemm rajtek inżilt. Minn ġewwa tkun qed titbaqbaq kif naqset hemm xi Jew kella, issu marid dak sar. Miskin ħolu. Tibqax tolob għax qed tikriħes. Fi x-show tagħna li ħanamlu, ħankun qegħdin diskutu d-differenza bejn ovvjament b'mod kompletament differenti, imma bej il-healthy living u le, ġifieri. Ix-xaħam żejjed, qatt huwa tajjeb. Ejwa, mhux isu għafiq xtant salim dak Imma peress li għana għaddem l-sfidi nkollu qed inqablu il-healthy living ma dak li mhux Minn ħajkun qed jitkellem dwar Mustaċċu. Da, ġifieri il-motivazzjoni hija kruċjali għax jekk inti mhux motivat, m'intix ħatasal. Imma kif nitkellmu magħna nfusna, orajt x'ngħidu mela flok ma ħanitlef x'ħan akkwista, normalment il-moħħ ikun ridu aktar. Però dak ikun l-starting point. Illi naraw għalfejn qed nagħmlu li qed nagħmlu. X'inhu jdejjaqni, ħaneħles minnu u fejn irrid nasal. Biex nagħmel round up ukoll. L-exercise mhux ġast dik in-nofsija illi ħanamlu. Ġifieri mhux tgħid isma' jien għamilta n-nofsija ta' kull ċans li għandi ħanoqgħod bil-qiegħda. Jekk tkun maqsuma biqtuħ tal-laħam, għax l-ewwel tliet tiem normalment hekk jiġri nifmek. Imma. Darba mill-ċov hekk jiġri dal-aħħar. Ma konx nistgħu l-iktar saqja minn daqshekk ma daqshekk. Imma jekk inti mbagħad taqbad ir-rutina li dejjem bil-qiegħda, dak ħajsir vizzju misħut u ħajspiċċa itelfek. Ħala dik di il-beraħet erba' persuna qalt dal-kliem. Sa dak il-ħin kienu xi satejt li trawar l-ofsinhar kien għadha dak ħadet kafe u pakket snacks. Għajt li nippreferi ma nikolx u ma nagħmilx exercise. X'tajt dwar xi ħaġa bħal di? Mela, literalment isek bat revolver u sparajt f'saqajk fil-ma sens. Illi inti jekk mhux qed tagħmel training, all right, mhuwiex ħatibqa' tara progress. Issa hi speċjalment jekk imar daqshekk fil-baxx. Illi ġifieri fis-sens qed ikol ftit wisq għamlet xejn daqshekk ħażin fil-ħajja. Fil-vetaġġ, immaġina kienet għamlet 200 kalorija u wara kemm ħadmet iktar. Kalorija, x'mhux kalorija tajbin. Dik waħda. Imma ġisma kitella l-handbrake den. Jgħidlek isma' jekk inti qed titini 200 kalorija, jennaw b'xi mod bihom irrid ngħix. Mela mhux sejħalik titlef xaħam, anzi dak ix-xaħam ħajar kif ħajamel biex iżommu. Allura batek iżid ftit. Ħajjieħu dak isu ġiet il-manna mis-sema. Ġejtu aħjar neħduh dak. Aħjar iżommu ġiet għaddini minn ċertu kedet. Allura mbagħad nagħmlu froġa sħiħa. Mela le. U dik hija il-bilanċ eżatt. U dik hija tricycle. Ikel sura ta' nies, exercises li involvu l-weights, exercises li ħadmu l-qalb. Kif hawn Matteus dal-waqt anke biex ninkoraġġukom daqsxejn sewwa nkunu qed norganizzaw sessjoni f'daqqa fejn min jixtieq jiġi. Ovvjament sa jidilna kemm nifilħu, noqogħdu ġo kamra, jew nkabru l-kamra fil-każ. U sabiex anke intom kunu tistgħu tesperjenzaw din nofsija intensiva kif tkun li mhix ta' barra minn hawn ukoll ta' minn ngħidu hija xi ħaġa
li ħadbatu imma fl-aħħar mill-aħħar tieħu gost ukoll. Ħanħabrulkom data aktar tard jekk interessakom tiġu ibbatunna email mhux se tħallsu assolutament xejn ħatiġu ħatippruvaw ħaneħdu gost kollha f'daqqa u ħaniffilmjaw u ħanorruwilkom fuq 12 to 3 ukoll. Grazzi Matteus, Grazzi għana lilkom. l-tawġi Matteo oħra, ciao!